L-aħħar żieda fil-prezz tad-diesel li daħlet fis-seħħ fl-ewwel ta' Ottubru komplet titfa' iktar piżijiet fuq diversi setturi. Fosthom is-sajjieda li jfissru din iż-żieda bħala pjaga oħra għalihom. Id-diesel ġiġaqja pjaga s-sajjieda, ġifieri kull ċenteżmu jew il-leżmu li jola, dik il-pjaga tkompli tikber. Qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali litru diesel kien jiswa €1.09. Dan ix-xahar kull litru diesel se jkun jiswa €1.37, żieda ta' 25%. Rej Buġejja jfakkar kif minkejja ftehim li kien sar 7 snin ilu sabiex is-sajjieda jieħdu l-fuel bid-duty free, dan issa sfaxxa fix-xejn bil-prezz tad-diesel dejjem jola. Aħna meta ħadna diesel duty free 2005 tajjeb, konna noħduh dak iż-żmien 22 cents il-liter. Illum qed nixtruh kważi 80 cents. Min xara li ieħor is-sajjieda qed ikunu fuq ix-xwik sabiex jaraw b'kemm se jiżdied id-diesel għaliex dawn il-prezzijiet dejjem jolew qed jipperikolaw l-għejxien tagħhom. Sajjied huwa pjaga din, huwa l-iżjed spiża li għandu sajjied.